It-teleserje huma fost il-modijiet ta' żmien l-aktar komuni fi żmienna. Fuq it-television lokali nsibu bosta teleserje, uħud serji u oħrajn ta' natura komika li fihom il-sinna spiss jintuża b'mod kreattiv. Tara wara li ġiet Gloria Mizzi mill-ewwel ċemplet klijenta ġdida? ġabet ir-risk tarax. Teleserje jew teledram kif kien anka magħruf iktar fi żmienna fil-passat, jirreferi għal drama li tinħadem b'mod speċifiku għat-televiżjoni. Fil-passat kienu bdew billi jieħdu id-drama li ssir fit-teatru u jibdew juru forsi biċċiet minnha fuq it-televiżjoni. Illum il-ġurnata teleserje jew teledram jinħadem speċifikament għat-televiżjoni. B'dan il-mod, illum il-ġurnata jkollna sensiela sħiħa ta' drama fejn tkun mqasma f'episodji differenti u dan id-dram ikollu storja li tingħad mill-bidu sal-aħħar f'dawn l-episodji. Issa sew jekk tkunx fi staġun wieħed jew maqsuma f'diversi staġuni, imma fl-aħħar mill-aħħar ikollok episodji li jirriflettu storja li hija drama. Kemm sentu sejda hekk. Issa lanqas għandi l-kappillan ma trid imur. Inħossni se niġġennina ġew se nibda nwersaq kemm għandi saħħa. Il-poplu Malti minn dejjem kienu ħobb id-drama, sew jekk kienx fit-teatru, sew jekk kienx barra fit-triq u anka meta beda t-televiżjoni, ovvjament fuq it-televiżjoni wkoll. Huwa mod ta' divertiment, huwa mod ta' kif persuna tirrilassa, tinsa forsi l-problemi ta' matul il-ġurnata u tintilef fi-storja. Bl-istess mod li hawn nies jagħmlu hekk bi ktieb. Imma forsi fuq it-televiżjoni bit-televiżjoni naqra iktar faċli għaliex tista' tirrilassa u tinsa iktar u tintilef iktar fl-istorja x'għandek kollox diġà impenġiles quddiemek. Trid tuża naqra inqas l-immaġinazzjoni minn meta taqra ktieb. Kif ħsatni? Il-lingwa tagħmel differenza kbira. Trid tirrifletti l-istorja, trid tirrifletti l-karattri. Punt importanti ħafna, eżempju, li ma jistax ikollok kull karattru fid-dram li jitkellem bl-istess mod, għax jista' jkun persuna jkollu klassi differenti jew età differenti, allura l-lingwa trid tirrifletti naturalment il-karattru kif jitkellem. Apparti hekk, il-lingwa għandha tirrifletti l-epoka sew jekk hijiex drama maħduma fi żmien modern jew għar minn hekk jekk tkun maħduma fil-passat, trid tirrifletti l-lingwa li kienet tintuża f'dak iż-żmien. Għal-mod tal-kelma jekk nieħdu Malti li kien jintuża fi żmien it-tletinijiet jew li kien jiġi mitkellem fi żmien it-tletinijiet hawn Malta, kien Malti iktar Ittaljanizzat eżempju, u dak irid jiġi rifless fl-istorja u fl-iskritt. Il-lingwa li qed tintuża llum il-ġurnata jekk qed tirrifletti għal Malti li qed nitkellmu llum il-ġurnata jaf ħajkollu ħafna influenza ta' Ingliż fih, jaf ħatkun lingwa li forsi ma tinstemax daqshekk Malti tajjeb. Imma suppost din tirrifletti il-mod kif il-poplu jitkellem bħalissa. Jiġifieri jekk għandek numru kbir ta' nies li qed nistgħu ngħidu forsi ikissru l-Malti biex jitkellmu, fil-verità it-teledram għandu jirrifletti dik l-istess lingwa. Suppost jekk inti għandek klassijiet jew għadiet soċjali differenti fl-istorja, dan irid jiġi rifless fil-lingwa. Inti jekk għandek avukat ħajitkellem differenti minn tabib u ħajitkellem minn xi ħadd li forsi ma komplix jistudja l-iskola. Il-lingwaġġ jinbidel ħafna minn persuna għall-oħra. Anka sempliċement mir-raħal jew ieħor li niġu minnu l-età tal-persuna, dan dejjem għandu jkun rifless fil-kitba ta' teledram. Spiss nisimgħu dwar l-assessjar u l-assessjar kontinwu, imma fil-prattika dawn xi jfissru?
L-assessjar huwa għodda illi permess tiegħu jiġi mkejjel il-progress ta' kull student. U għaldaqstant dak li huma konċernati l-għalliema għall-ġenituri jaraw jekk it-tfal waslux fid-destinazzjoni tagħhom. Meta nitkellmu fuq assessjar qed nitkellmu fuq diversi tipi ta' assessjar. Kull reazzjoni ta' tfal hija wkoll assessjar minn anfisha. Dik li aħna nsejħula l-assessjar formattiv. Hemm ukoll imbagħad l-assessjar summattiv, dak li jsir fl-aħħar tas-sena, l-assessjar dak li aħna nsejħulu l-eżami annwali. Illum daħal ukoll il-kunċett tal-assessjar kontinwu, firxa ta' tasks li jsiru matul is-sena skolastika illi mbagħad jingħaqad mal-assessjar summattiv u toħroġ bħala marka globali. L-assessjar kontinwu qiegħed jassessja fil-Malti l-erba' ħiliet kollha. Qed nitkellmu fuq il-ħila ta' smigħ, il-ħila tat-taħdid, il-ħila tal-qari u l-ħila tal-kitba. Dan l-assessjar kontinwu jingħaqad mal-assessjar summattiv u toħroġ il-marka globali. U hekk il-ġenituri ikollhom idea ċara fl-aħħar tas-sena li matul l-andament tas-sena jaraw xi progress sar fl-erba' ħiliet tal-Malti fir-rigward tat-tfal tagħhom. L-assessjar kontinwu huwa importanti għaliex inti l-ewwel għandek assessjar mifrux. Ġifieri inti ħatara progress fil-Malti tat-tifel tiegħek mhux fl-aħħar tas-sena biss, imma matul is-sena kollha. Qed tuża metodi differenti ta' assessjar. Fejn naf jien xi preżentazzjonijiet, pereżempju, uri u għid, taħdid. Qed tuża sistemi ta' assessjar orali jew assessjar bil-kitba, xi logħob, fost metodi oħrajn. Iż-żminijiet qed jinbidlu. M'għadux iż-żmien li l-istudent qed intuh l-assessjar summattiv fl-aħħar. Kollox jiddependi fuq dak l-eżami. Jekk l-istudent iħossu tajjeb u anki jekk l-istudent ma jħossux tajjeb, xorta jrid jagħmel dak l-eżami. Dak il-mod għalkemm kellha l-effettività tagħha, is-sillabu ġdid tal-Malti li fih l-erba' ħiliet kif semmejna qabel, mhux ħajoħroġ ir-riżultat tal-progress tat-tifel. Il-firxa matul is-sena tal-assessjar kontinwu qed nisfruttaw iktar il-progress tat-tfal u l-ġenituri kif ukoll l-għalliema se jkunu jafu iktar dan il-vjaġġ tal-istudent u xi ħalli l-frott. Progress qed ikun hemm mill-lat ta' effettività tiegħu, il-fatt li l-istress suppost li qed jonqos, il-fatt li l-istudent qed imur jagħmel assessjar kontinwu mingħajr raqqas jaf li huwa fil-verità assessjar għaliex huwa parti mill-lezzjoni kważi biex ngħidlek qaqqas jaf li qed jiġi assessjat l-istudent, il-fatt li hija rutina. L-assessjar huwa parti mir-rutina tal-ġurnata, hemmhekk qed joħroġ iktar l-effettività tiegħu il-proġett. Minkejja li s-satar ilu jxettel f'pajjiżna għal żmien twil ħafna, il-fwieħa tiegħu tibqa' friska u sena wara l-oħra timla x-xahri brieħa mill-isbaħ. Hekk ukoll ir-rivista li ġġib l-istess isem, minkejja storja li tmur lura żmien twil ħafna, it-tifkira tagħha tibqa' friska. Bħal rivisti oħra ngħidu aħna tagħna tfal jew xedasel, is-satar saret sinonima mal-edukazzjoni primarja u sekondarja ta' ġenerazzjonijiet sħaħ ta' Maltin. Din ir-rivista ta' fil-bidu tagħha lill-moviment Awmin Letterarju, moviment favur il-sinna li ħareġ l-ewwel edizzjoni tas-satar fl-1971. Dik il-ħabta, il-bord editorjali kien magħmul minn Mario Azzopardi, Franz Sammut, Joe Friġġieri u Oliver Friġġieri. Illum il-koll kittiba stabbiliti. Tajjeb ngħidu li Oliver Friġġieri baqa' jagħti semu fil-bord editorjali sal-aħħar edizzjoni, jiġifieri dik tal-2015. Mill-1976, ir-rivista għaddiet fidejn l-MUT, jiġifieri l-Malta Union of Teachers, u għall-ewwel darba fl-istorja tagħha bdiet tiġi stampata bil-kulur. Is-satar kienet tiġi pubblikata kull sena bejn Ottubru u Mejju u titqassam lill-iskejjel kemm primarji kif ukoll sekondarji tal-Istat,
knisja u indipendenti. Ġili kienet toħroġ ukoll xi edizzjoni speċjali, ngħidu aħna fl-okkażjoni ta' żjara tal-Papa Ġwanni Pawlu II f'pajjiżna. Is-Satar tibqa' magħrufa għad-diversità ta' sezzjonijiet li kien ikun fiha, minn rumanzi sħaħ sa ċajt, poeżiji, strixxikli tal-comics u noti għall-eżamijiet, sal-famuż poster tan-nofs li bosta studenti kienu jistennewh bil-ħerqa minn xahar għal ieħor. Mhux ta' bxejn li s-Satar spiss kienet tintuża bħala riżorsa fil-lezzjonijiet tal-Malti u fil-libreriji tal-iskejjel. Jgħidu li kull ħaġa tajba trid tiġi fit-tmiema, imma dan ma jidirx li se jkun il-każ għas-Satar, jew tal-inqas mhux għalissa. Għax minkejja li fl-2015 ħarġet l-aħħar edizzjoni wara 353, l-MUT qed taħdem fuq pjan sabiex tkompli toħroġ din ir-rivista. Infatti, twaqfet il-Fondazzjoni Satar bilan li fil-futur qrib din ir-rivista tkompli toffri materjal ġdid, edukattiv u fuq kollox divertenti lill-istudenti tagħna. Sa dan it-tant, nistgħu nsegwu l-aħħar aġġornamenti dwar din ir-rivista minn fuq il-paġna ta' Facebook, jew ingawdu l-edizzjonijiet kollha li ħarġu sissa mill-web portal www.satar.org.mt. Fuq dan is-sit nistgħu saħansitra naraw l-ewwel edizzjoni ta' dan il-magażin għal qalb bosta Maltin. Żjara lil dan il-portal donna mixja maġika lura fi żmien, fejn nistgħu nosservaw il-ġrajiet ta' pajjiżna mill-lenti ta' tfulija. Bħalma qalet Elaine Germani, il-President tal-Fondazzjoni Satar, din ir-rivista tassew hi kważi kważi patrimonju kulturali Malti. Kemm fil-futbol kif ukoll fl-istorja, bosta jħarsu lejn l-Ingliżi bħala l-antitezi ta' dak li huwa Malti u Mediterranju. Iżda fil-każ tal-lingwi, il-Malti u l-Ingliż huma komplementari ħafna għal xulxin. Dan jidher l-aktar ċar fil-persuna ta' Maria Gregganado, lecturer tal-Ingliż u l-awtriċi ta' bosta poeżiji kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Proċess li l mindu konżejra, ilu ħafna jiġifieri li konżejra. Xej, jiġi ħsieb ġo moħħi li ikun ilu għaddej. Ftit nħobb il-poeżija filosofika anke biex niktiba u fuq it-tema ta' żmien. U f'daqqa tiġi linja, ma nafx minn fejn. U tkompli. Jiena mhux noqgħod se nikteb, taqbad u tiġi. Twilliet privileġġjata wkoll ġo familja li tatni il-beni kollha biex nistudja wkoll, avolja dak iż-żmien in-nisa ma kinux jistudjaw. Missieri li kien bipolar bħali, ġifieri kien imbuttani ħafna. Ħalli nkompli, Cambridge University mhux bħal Oxford kien komparattiv l-istudju, mhux lineari, jiġifieri differenti minn dak li kont kif studjajt Malta. Ħbibi l-qari, ħafna qari. U nikteb għax kif qabel kont naqra, issa nikteb b'imħabba kbira għal-letteratura. Ġa qed li trabbejt bl-Ingliż, imma kelli bżonn nidħol l-università, u biex nidħol l-università dak iż-żmien kien ikollok tgħaddi l-matrikola tal-Malti. U il-Malti tiegħi mhux għax kien ħażin daqshekk. Il-prof Sakwilina kien joqgħod taħtna fl-inflazz u missieri u kienu jagħmlu kompetizzjoni tal-inħir. U hu il-mara tiegħu kien Kassar Puliċin tal-idjomi Maltin. Però l-idjomi Maltin tallimthom ukoll Għawdex għax il-mama Uċija. U kienet tirrakkonta l-omma x'kienet tajt pereżempju l-idejn li maref tal-fidda.
Mbagħad biex nidħol l-ewwel darba ma għaddejtx bil-privat. Imma mbagħad fl-università l-ewwel sena dak iż-żmien stajna indumu ftit ma nġibuhom. Kien hemm Giuseppe Cardona wkoll jieħu Ingliż. U sfortunatament inqtajt għax miet u xtaqt żammejt kuntatt mal-familja. Imma l-affarijiet kif jiġu jitgerbu u kien personalment ftit minn għal-manħalsu jiġifieri jgħinni u rini kemmu sabiħ il-Malti. U rini vera kemmu sabiħ il-Malti. Mbagħad naturalment il-qari lejnuna ta' ħafna nies meta kont anke l-Junior College għax il-Malti. Il-Dipartiment ta' Malti kien hemm jiġifieri ta' Emanuel Mifsud, Mario Kassar, ta' Marco Gallia, sorry. Bernard Mikallef li kien l-ewwel wieħed li inkoraġġini nippubblika x'qas ma kont nafu dak iż-żmien. Kull min kiteb dwari fis-satar, insomma ħafna affarijiet jiġifieri. U ftit mxejt minn hemm. L-iżjed li nħobb il-poeżija filosofika għax naħseb li iżjed li tmur mal-karattru tiegħi wkoll. Jiġifieri li ngħidtuha poeżija metafizika. Temi huma kollox imur passiġġjata, konversazzjoni ma' xi ħadd. Kollox interessani. Mbagħad mhux biss interessani imma nħobb nanalizza ħafna. U l-iżjed però dawk infatti anki li kienu jinfluwenzawni fl-antik. Keats bl-Ingliżi, T.S. Eliot, Yeats, jew Leopardi meta kont żgħira. Qasira ħafna, reġa' fuq idjoma għax jiena nħobb nuża l-idjomi Maltin u napplikhom għaċ-ċirkostanzi kurrenti. Infatti jisimha Kappell il-poeżija u dedikata lill-poplu Malti. Bik-kappelli għandi insellimlek. Iżdien tax tifli il-kappell ma tindunax mit-tislima. Id-dizzjonarju huwa wieħed mill-aktar għodot importanti f'ħajjitna għax jaqdina kemm fl-iskola kif ukoll fuq il-post tax-xogħol. Biżżejjed inħarsu lejn l-għalliema, il-ġurnalisti, it-tradutturi u s-segretarji li jinqdew bil-lingwa miktuba ta' kuljum. Fil-sinna nsibu bosta dizzjonarji differenti. Uħud minnhom ikunu mill-Malti għal Malti, jiġifieri jkollhom ġabra ta' kliem Malti mfisser bil-sinna stess. Oħrajn imbagħad ikunu mill-Malti għal lingwi oħra. Jiġifieri jkollhom ġabra ta' kliem Malti mfisser bil-sna oħra. Ngħidu aħna bl-Ingliż, jew bil-kontra, minn il-sna oħra għal Malti. Jiġifieri jkollhom ġabra ta' kliem barrani mfisser bil-sinna. Insibu wkoll dizzjonarji bl-istampi maħsuba tfal. Xi dizzjonarji jkunu konċiżi u jinġabru f'volum wieħed, imma oħrajn ikollhom jinqasmu f'diversi volumi. Il-biċċa l-kbira tad-dizzjonarji Maltin huma stampati. Imma nsibu wkoll xi dizzjonarji elettroniċi, bħal dizzjonarju tal-Malti u l-Wikizzjonarju. Insibu wkoll dizzjonarji speċjalizzati ħafna. Ngħidu aħna dizzjonarji ta' termini letterarji jew finanzjarji. Terġgħu tajt, xi wħud jaqdu wkoll l-irwol ta' teżawru billi jagħtu bosta sinonimi għal kliem li tfittex. Hemm imbagħad dizzjonarji tematiċi bħal Miklem ta' John Spiteri Ginger li jikklassifikaw il-kliem skont it-tema. Għalhekk, l-ewwel pass biex tuża dizzjonarju huwa li tagħżel sewwa x'dizzjonarju għandek bżonn. Imbagħad tiftħu. Il-kliem għandek isibu mqassam alfabetikament. Jekk ma ssib xi kelma, jista' jkun li ma tkunx qed tfittixha kif suppost. Ngħidu aħna, seraqila, sraqt u serqu, mhux se ssibhom bil-grassett, kull waħda f'entrata għalija, imma ssibhom taħt il-lemma ewlenija seraq. Fil-każ tal-verbi din tkun fil-mamma.
Fil-waqt li fil-każ tan-nomi u kelmiet oħra, din tkun fis-singular u nieqsa minn kull inflessjoni bħala t-timtenni, il-plural u l-femminil. Wara li tkun sibt il-kelma li tixtieq, se ssib id-deskrizzjoni grammatikali u xi tikketti li jagħtuna l-informazzjoni dwar l-użu tal-kelma. Ejja nieħdu l-kelma mħabba bħala eżempju. Għal min għadu qed ifittex l-imħabba, din insibuha taħt litra M. Naraw li l-vokali tal-leħen I hija miktuba żejra billi din mhix parti mill-kelma nfisha, imma żieda li tgħinha fit-tleħin. Il-kelma mħabba hija miktuba bil-grassett, jiġifieri bold, u warajha għandna t-taqsiriet li jagħtuna deskrizzjoni grammatikali tal-kelma. Dan il-każ, in-n mim tfisser nom mimmat, il-f tfisser femminil u s tfisser singular. Il-p l jirreferu għal plural li jingħata eżatt wara. Wara d-deskrizzjoni grammatikali u t-tarif dwar l-użu tal-kelma, ngħidu aħna hix arkajka jew dispreġattiva, insibu d-definizzjoni. Jekk il-kelma jkollha aktar minn definizzjoni waħda, dawn ikunu indikati b'numru. Xi dizzjonarji jidħlu f'aktar dettall u jagħtuna wkoll il-pronunzja skont l-alfabet fonetiku internazzjonali. Oħrajn jagħtuna l-erq, it-sokk u l-etimoloġija tal-kelma, jiġifieri jgħidulna x ġejja mill-Arbi jew minn xi lsien ieħor. U jekk tibqa' ma ssibx kelma, jista' jagħti l-każ li tkun fittixta taħt entrata b'oħra. Imma jaf jagħti l-każ ukoll li tkun skoprejt kelma ġdida jew li l-kelma tkun ħarbet lill-lessikografi, jiġifieri lil kittieba ta' dizzjonarji. Wara kollox, il-lingwa mhix magħmula biss mill-kliem fid-dizzjonarji, imma mill-kliem fuq fom in-nies. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.